Fil-25 ta' Lulju f'Los Angeles se jittellaw l-Special Olympics World Summer Games. Malta se tikkompeti bi 22 atleta li se jipparteċipaw fil-kompetizzjonijiet kollha tal-atletika, l-awm, il-boċċi, bowling, gymnastics u table tennis. Id-direttur tal-Olimpjadi f'Malta Anna Kalleja spjegatilna kif l-atleti ilhom snin jippreparaw għal dawn il-kompetizzjonijiet. Inna naħdmu għal dal-aħħar sentej. Ovvjament biex intellaw l-aħjar element u kunu nistgħu nikkompetu f'kull livelli għax aħna hemm livelli differenti u abiltajiet differenti, abiltajiet vari. Spjegat kif l-ispejjeż biex jitla l-kontingent kollu kienu kbar iżda permezz ta' diversi donazzjonijiet fosthom ta' Marigold Foundation din il-ħolma saret realtà. L-ikbar challenge ovvjament kienet il-finanzi biex titlaw l-flights, l-attire, insurances, għandek ifimni biex ġveri somma raġonevoli. U grazzi għal Mrs. Muscat, grazzi għal support tagħha bħala President Onorarja, grazzi għal support ta' Marigold Foundation ovvjament u anke l-KMS rridu nsemmuhom, darba irnexxielna ifimni holistically naqdu finanzjarment dak li kellna bżonn. Dwar dan tkellimna ma' Sinjura Michelle Muscat li permezz tal-isfida tal-awm tagħha inġabru iktar minn 147,000 euro li nataw lit-tim Malti. Special Olympics Malta hija dik li jaħdmu ħafna jagħmlu fundraising, però ma kienx biżejjed. U għalhekk bħala Marigold Foundation aħna tħallna din iċ-challenge, jiena tħalta da challenge personali biex permezz tal dawn il-flus li aħna ġbarna issa nkunu nistgħu ngħinu lill-Special Olympics fl-ispejjeż kollha li għandhom biex is-sajt jitla l-kontingent ġewwa Los Angeles u wkoll ma jiġux żburzjati x'in jiġu lura. L-etajiet tal-atleti Maltin varjaw minn 12 sa 33 sena. Kellimna uħud mill-iżgħar partiċipanti dwar din l-esperjenza. Trid tkun qed tagħmel Los Angeles? Niġri. Ċitat biex tmur Los Angeles? Mela, u noqgħod ukoll. U ilek titrejnja? Mela, ħafna. Kemm ilek titrejnja? 4 proġett. Sport tiegħi huwa gymnastic, ili nitrejnja meta kelli 4, qiegħda ċitata ħafna u sissa qiegħda qed naħdem ħafna u ħafna biex hemmhekk nirbaħ u biex nieħu pjaċir. Għajnuna volontarja oħra li tingħata tul is-sena lill-kontingent Malti hija dik ta' grupp ta' dentisti u fiżjoterapisti tal-Università ta' Malta. Is-Sinjura Michelle Muscat irringrazzjahom fisem it-tim Malti tas-servizz li qed jagħtu minn qalbhom.